Il-Kummissjoni Ewropea ordnat lil Malta tagħlaq il-Power Station tal-Marsa minħabba tniġġis u trapiswet li joħroġ minnha u jikkaġuna l-ażma u mart ieħor tal-pulmun. Suppost li l-20,000 siegħa kellhom iservu sas-sena 2015 iżda issa jidher li se jservu biss sas-sena d-dieħla. Il-Gvern waqa' lura fil-pjani tiegħu għall-estensjoni tal-Power Station f'Dellemara li suppost kellha tibda taħdem is-sena li għaddiet. Bekk il-Power Station tal-Marsa kellha tintuża iżjed mill-suppost. Il-Gvern issa se jkollu jitlob permess lill-Kummissjoni Ewropea biex tħallih juża l-Power Station aktar mill-suppost. Jekk ma jingħatax dan il-permess pajjiżna jibda jeħel multi tal-li qed iħaddem Power Station li tniġġes aktar minn dak permess mid-Direttiva Ambjentali Ewropea. Bħallum sena fil-Parlament il-Ministru Tonio Fenech kien wieġeb mistoqsija parlamentari tad-deputat Leo Brincat u qal li l-Power Station tal-Marsa kienet użat madwar 11,000 mill-20,000 siegħa permessi. Matul is-sena li għaddiet il-Power Station tal-Marsa wkoll użat iżjed sigħat minn dawk permessi lilha mill-Kummissjoni Ewropea. Għalhekk żgur li kollha tingħalaq qabel is-sena 2015 kif kien pjanat. Il-turbini tal-Power Station tal-Marsa għandhom 48 sena u l-boilers bejn 24 u 44 sena.